Tonello bella jselmilkom u jagħtikom merħba s-97 episodju mis-sensiela botta u risposta. Llum għandna programm oħra li daqs bajda ser ikollna diversi temi li sejrin nitrattaw matul dan il-programm. Qabel xejn nsellem il Roberto De Bringat illi qiegħed magħna dil-ewwel parti tal-programm. Roberto nsellimlek. Sellim lek Antonello, nsellem il-Trevor li jitmana l-lum u l-daw kollet seguna. Mela, qabel ma nibdew bħas-soltu naraw ma' temi prinċipali li ser ikollna f'dan il-programm, programm li qed xandar live, għaldaqstant kull min jixtieq jintervjeni matul dan il-programm jista' jagħmel dan fis-sezzjoni illi għandna miftuħa likom fil-comments section ta' din il-live link. Mela, mikrofonu l-announcer tagħna Martina Filletti biex tgħidilna naqra t-temi ewlenin li se niddiskutu llejla. Martina fidejk. Fil-programm tal-lejla, aħna ser niddiskutu Tiroli jiftaħ beraħ it-tellieqa għar-raba post, Valletta lura bil-kbir fil-kampjonat Premier, staġun ta' suċċess għal Tarxin Rainbows u Piazza Hotspurs. Mela, grazzi il-Martina tal-intervent tagħha matul dan programmu ta' l-introduzzjonijiet impeccabli illi qed ittina fakulkom li bħalissa maddejja is-semifinali tal-kampjonat 360 Sports Malta Premier bejn Florjana u Hamrun. Ir-riżultat huwa dak ta' xejn fakulkom il-bieraħ bil-Kirkara skorruhom minn post fil-finali tas-Sibt b'rebħa ta' 1-0 ukoll fuq Sliema Wanderers fil-ħin barrani. Mela, jiena għad magħna ukoll Mark Xkembri. Mark tuħ iċ-ċans tilja bissa dan it-tant ukoll magħna għandna lil Trevor Fenek, partitarju ta' West Ham, involut ukoll fil-Kumitat tat-Tim ta' Sant Juan. Trevor insellimlek. Nsellim lek Antonello u nsellem is-semmija li qegħdin magħna wkoll. U nselmu wkoll lil Mark Mark. Nsellimlek. Insellem lek Antonello u lil-Trevor, insellem lil Roberto wkoll kif ukoll lis-segwaċi kollha ta' dan il-programm. Il-Bistloranġo biex għalli jista' jkun il-Bistloranġo biex iġib naqra marki miegħi minħabba li l-raffi tal-McLaren tal-bira. Laqas għaddiet li minn rasi taf li ma nsegwix karozzi ġifieri kienet bċikka di. Mela parti ċajt, nibdew niddiskutu naqra, nibdew l-ewwel parti tal-programm tkun qed titrattaw ukoll il-futbol internazzjonali. Nibda bil-Serje A u nagħtu ħarsa lejn ir-riżultati li kellna matul il-ġurnata tmiem il-ġimgħa minn ġewwa l-Italja. Cagliari 1 Udinese 2, Empoli xejn, Lazio 1, bħalissa maddejja Genova Milan, fil-fatt minħabba fekk il-lejla ma nistenna il-Joseph Magri, ovvjament qiegħed jassisti għall-logħba tat-tim favorit tiegħu. Inter 1 Verona xejn, Lecce xejn, Napoli 1, Monza xejn, Atalanta 4, Parma xejn, Como 1, Roma 1, Fiorentina xejn, Torino 1, Venezia 1 u ħallejta l-aħħar għax tkun propju l-logħba li se nibda niddiskuti ftit ma' Mark ma' Roberto Bologna Juventus, logħba li spiċċat fid-draw ta' 1-1. Mela, ma nibda billi nħuq kumment ġenerali minn ħatakom. Żewġ supporters ta' Juventus li kontu qed tassistu lill-partita. Roberto, Mark, l-ewwel kumment tagħkom fuq Bologna Juventus. Hekk jogħġobkom? Nibda jien. Kif tridu? Il-Juventus fil-partita tal-bieraħ ħarġu tajjeb ħafna, kisbu l-gow tal-vantaġġ u bħalma jiġri dejjem il-vantaġġ jintelef. Kien statistikament Juventus b'dan il-mod il-fuq 20 punt, ekwivalenti għal 7,000. U naħseb il-bieraħ juri fiċ-ċar il-medjokrità tat-tim li nżommi jew jiena illi meta fil-passat kena tim ħafna iktar b'saħħtu ġo grounds bħal daw konna il-lobbiet ġeneralment nirbħuhom ħax nistax tirbadjen fil-ħajja, imma l-biera nikkuntentaw għax ġejna drom mal-Bologna. Jiena mhux qed inneħħi il-merti tal-Bologna tax il-Bologna fl-aħħar l-istaġuni kienu l-istaġuni tajbin ħafna ġifieri, però meta naħseb tqabbel il-valur tat-tim tal-Juventus ma' dak tal-Bologna hemm ftit ta' diskrepanza u hemmhekk hemm x'wieħed xi jiġġudika
nħalli l-kelma fidej Roberto, forsi tkellem b'mod iktar tekniku minni. Le, jina naċċel naqbel ma dak li qed inti, jiġifieri meta nara l-formazzjoni inizjata tal-Juventus nibda nistaqsi li nnifsi ma' plejer bħal McKennie da għandu xi kuntratt ma' mal-klabb li bil-fors irid jilgħab. Ma nistax nifhem jien kif jinbidel il-coach u jibqgħu jilagħbu dal-plejer medjokri għall-aħħar, plejer below average b'kull rispett jiġifieri u xorta jsib postu fil-formazzjoni inizjali, ma nistax nifhem. Stennejt ħafna iktar ħankun onest, jiġifieri minn Tudor beda tajjeb għax jiena fl-opinjoni tiegħi l-ewwel ħaf li għamlu mar-Roma ġol Olimpico kien naħseb l-aħjar ħaf li jilagħbu f'dal-istaġun Juventus kontra tim li ilu 15-il logħba dejjem forma tajba, ġifieri kienet perfettwirja tajba, però jien ma sax nifhem pereżempju kif plejer bħal Douglas Luiz tħallih bil-qiegħda. Plejer li ġol Premier l-iktar kampjonat ta' livell kien jibrilla u spiċċa da plejer li jisu l-Juventus qed jagħmlu apposta biex jgħidulu isma' l-bib qiegħed hemm u tista' titlaq. Ma nistax nifhem kif tilab il-McKennie u tħalli bil-qiegħda l-Konsejsaw li f'ħafna logħbiet imnalla kienu li salva l-Juventus. Alright? Hemm ħafna affarijiet li ovvjament ma nistgħux nitkellmu fid-dettall għax ma nafux id-dettalji, dawn affarijiet interni, però naħseb dal-istaġun kien tassew ta' diżappunt enormi. Jiena xorta nemmen l-Juventus għandhom it-tieni l-aħjar skwadra fis-Serje A on paper. U mbagħad hemmhekk tibda tagħmel 1+1 fis-sens tara l-iskwadra li għandhom in-Napoli. Qegħdin l-ewwel viċin li jirbħu l-kampjonat. Alright, bil-livell li għandhom fl-iskwadra, ġifieri da kemm għedna l-Juventus kellhom l-inġeris ta' Bremer u Kabal, da b'kull rispett ta' ġifieri daw fuq wara Juan Jesus, Oliveira, players li daw nassigurakom jien jekk taqbad l-ewwel 8 timijiet fl-Ingilterra ma ħadd ma jibdew first 11. U daw qegħdin mat-tim li jinsab viċin li jibbaħ il-kampjonat Taljan. Ġifieri biex taraw x'livell hemm fl-Italja jew mill-banda l-oħra il-kapaċità ta' Antonio Conte li jkollu xi jkollu xorta jirnexxielu jaqqad tim rebbieħ. Però biex nagħlaq l-argument tiegħi jiena l-bieraħ kienet wirja medjokri għal 70 minuta minn tal-Juventus bdew tajjeb, skurjaw fortuna biex inkunu realistiċi u oġġettivi u wara l-gow ovvjament intefgħu lura biex jippruvaw iżommu l-vantaġġ bil-korto mużo kif kien jagħmel Allegri, però ovvjament mertu għal Bologna rnexxielhom jieħdu punt u naħseb kien ħaqhom jieħdu iktar minn din il-logħba. Mela, bħalissa wkoll hemm għaddejjin diversi logħbiet oħra fl-Ingilterra Crystal Palace Nottingham Forest, għaddejja wkoll il-finali tal-snooker bejn Shaoxing Tong u Mark Williams li bħalissa jekk l-informazzjoni li għandi hija korretta minn il-korrispondent tal-snooker tagħna tgħid Ziltabone Yingtong qiegħed fil-vantaġġ 17-12. Floriana Hamlin jidher li sejra l-ħin barrani wkoll. Mela, ħalli nħun akkumat minn Trevor qabel ma nerġgħu mmorru fuq il-futbol tal biex inkoll kun tajt round il-kulħadd. U ħanatu naqra r-riżultati li kellna fil-Premier League appuntu fit-tmiem il-ġimgħa illi għaddew. Mela, Arsenal 1 Bournemouth 2, Aston Villa 1 Fulham xejn, Brentford 4 Manchester United 3, Brighton u Newcastle 1-1, Preston waħda 1 ma' Liverpool, Everton 2 Ipswich 2, Leicester 2 Southampton xejn, Manchester City 1 Wolves xejn. U l-logħba li l-iktar tikkonċerna Trevor West Ham United 1 Tottenham 1. Trevor, l-ewwel qed insallimlek, grazzi tal-lejla inaqat magħna. Xiftet kumment fuq il-logħba ta' tim l-iżommija u inti mill-bieraħ. Nafu kemm hu derbi jaħraq. Mela, id-derbi naħseb il-klabb kellu ċans jiġborna għala ġieħu fil-verità ġibu rebħa xilhom ma jirbħu lob. Naħseb kulħadd nesa l-aħħar logħba li rebaħ il-klabb ġifieri. Infatti anke fil-press conference ta' qabel il-coach qal din hija logħba tas-supporters imma 3 punti xorta baqgħu ma ġewx. Forsi il-performance
wieħed issa jgħid illi draw tajjeb ma naħseb kif qegħdin l-affarijiet ma xejn tajjeb aħna tinsix illi bdejna bl-Lopetegi li issa dil-ġimgħa għadu kif il-ġimgħa l-oħra nħatar fawx tal-Qatar, il-nazzjonal tal-Qatar, issa ġie Potter, u naħseb dik tajjeb u l-ħażin li kellu Moyes naħseb kien jagħmel il-mirakli u naħseb laqas il-klabb ma kien qiegħed jinduna xi qed jiġri wkoll. Jien naħseb li bħala squadra naħseb kellhom fejn jinfurzaw, naħseb l-enforcements li ġabu naħseb illi kien naħseb transfer market aħjar dan wieħed irid jgħid ukoll li dawn nafu 120 miljun fit-transfer market u kieku ma waqgħu xi tlieta li telgħu naħseb kien se tkun diffiċli wkoll biex iżommu fil-Premier. Jiġifieri l-verità hija dik jista' jkun il-futbol ikunu mumenti imma fil-verità hija r-riżultati jgħoddu. Eżattament. U naħseb naqbel ħafna mal-istatement li qed inti, però ħanżid xi ħaġa. Mhux biss West Ham United illi naħseb irdu jirringrazzjaw li tliet timijiet u wkoll forsi Marco Roberto jridu jgħidu tagħhom fuqha li telgħu illi ma kinux biżżejjed ta' livell biex jagħtu sfida ma anki speċjalment tagħtuna ħarsa lejn il-klassifika Manchester United u Tottenham Hotspur naħseb irridu jirringrazzjaw ix-xorti wkoll illi kien hemm dawk it-tliet timijiet b'livell inqas għax kif qed taraw il-klassifika. 39, 38, 37 borderline kienu. X'taħsbu? Kollha hemm kollha ġo xulxin. Tal-aħħar tlieta mbagħad minn hemm minn fuq kollha ġo xulxin. Fil-fatt ukoll qed nurukom il-klassifika fil-grafika. Roberto Mark, ma nafx tgħidux iżidu xi ħaġa ma' dan li qed ngħid. Ovvjament id-diżastru li kellhom il-United u Tottenham dal-istaġun huwa mill-aktar evidenti, jiġifieri kien hemm l-Europa League li qed issalvalhom staġun sa ċertu punt dejjem. Ifhem, naħseb naqbel ma' Trevor li West Ham ukoll kienu diżappuntanti dis-sena. Dal-aħħar staġuni kienet ikollhom kampjonati sodisfaċenti, però ovvjament dak huwa l-futbol, jiġifieri ma tistax għax l-istaġun li għadda ġejt 8 post mela jfisser li inti ħadd tiġi mit 8 post il fuq bil-fors. Dak huwa l-futbol, balun huwa tont, mill-akkwisti li jsiru mhux dejjem jirnexxu, hemm min jixxi plejers li ħadd ma jkun jaf bihom u jsiru stilel u hemm min jixxi stilel u jsiru plejers normali, dak huwa parti mill-futbol. Ovvjament għal timijiet bħal dawn naħseb l-istaġun jiġri jispiċċa ħalli eventwalment jibdew jipprogrammaw għall-istaġun li jmiss u jittamaw ovvjament li l-istaġun li jmiss jiksbu riżultati ħafna aħjar milli kisbu dan l-istaġun. Il-kummenti għaju kemm huwa kampjonat jibes il-kampjonat Premier Ingliż. U korreġini jekk jinsejjer żbaljat Antonello, dan huwa t-tieni staġun infila li t-tlieta promossi ġew it-tlieta relegati, le? Ekku, u x'hekk Trevor. Hekk, tlieta li telgħu tlieta waqgħu. Ġifieri xi ħaġa qed tgħidi issa jew qed jikber il-financial gap veru bil-flus ħanihom it-tim tiegħi Juventus billi nefqu ħafna kif qal Roberto l-istars saru players normali, mhux il-flus, mhux b'kemm tixtrijot, ma jista' jkun tant min qiegħed fil-Premier qed jibni ċertu saħħa finanzjarja li konti qed nara rendi konti ta' x'jaqla l-aħħar klabb li jiġi klassifikat fil-Premier League. Minn TV Rights biss jaqla iktar miċ-Champion tal-Italja li hija. Ħana jgħidlek ġaġa oħra, miċ-Championship jekk titla' minn ġo Championship taqla iżjed milli tirbaħ dik ġo l-Italja. Fil-fatt ukkoraġini wkoll Trevor, il-logħba li issa titla' finali min jitla' bil-playoff fiċ-Championship hija l-iktar logħba li jieħdu. L-iktar tiswa flus, le? L-iktar tiswa flus. U x'hekk. Ġifieri hemmhekk jista' jkun illi qed jinħoloq dan id-divarju bekk. Ma xorta l-klabs Ingliżi xorta finanzjarjament b'saħħithom issa inti kon qed ngħidu għandek
il-West Ham nafu 120 transfer market, 120 miljun. U il-raba L-Italja niddubita kemm hemm clubs li jonfquhom dawn. jonfoq iżjed. Però Trevor, jekk nista' nikkummenta xi ħaġa fuq dal-punt jiena naħseb li dil-perspettiva li min jonfoq li żjed ħajrbaħ mhijiex korretta. Ma traġejx. Naqbel miegħek. Right. Xorta nemmen li l-management tal-klab Le, ħanejlek. ġenerali. Hemm ħafna fatturi, hemm il-management, hemm il-fortuna, right, li hija parti importanti wkoll. Jiġifieri hemm l-istabilità fit-tim li forsi meta klabb jibdel il-coach f'nofs staġun għajr għal ċirkostanzi partikolari ma jkollu stabilità. Qed insemmu ħafna timijiet, però ħansemmi wieħed li kien fin-1990s jiena biex nurikom kemm min jonfoq ħafna mhux bil-forsi jirbaħ. Il-Pjaċenza meta kienu telgħu serja l-ewwel darba daw kellhom filosofija li plejers Taljani biss. Ekku. Right, u xorta kienu jisalvaw. Il-Foġġa meta Zeman tellagħhom serja A baqgħu bl-istess plejers li kellhom serja B. Right, u paxxew il-kulħadd bil-lob li kienu jilagħbu se daw kellhom Sinjori, Bajjano, Rambawdi, Shalimov. Right, kienu plejers. Manċin il-gowl jara li jaħfirlu. Eżatt, jiġri kellhom daw tip ta' players, right, li ħadd ma kien jaf bihom imma kien hemm teamwork. Mbagħad kellek tim u rispett li Antonello bħall-Inter ta' Moratti jixxulek l-aqwa stilel li kien hemm fid-dinja u ma jirbħu xejn. Anzi, nżażid oħra, il-Milan ta' 96-98. Starmaw l-Ajax u spiċċaw il-11 u 12. Però semmejt punt tajjeb inti, mill-Ajax ġabu il-Bogart, il-Kluivert, il-Davids. Kemm minnhom irnexxew mal-Milan? Ħadd. Right, għalfej, ta' bħal meta għandek il-Cop Miners, mela kien mal-Atalanta, ma' Gasperini kien stilla. Mar f'ambjent ġdid, f'sistema tattika ġdida u spiċċa plejer normali. Ġifieri dawn huma kollha fatturi li jaffettwaw fil-futbol. Huma affarijiet reali. Ġifieri ma jfissirx li għax tonfoq il-flus, ħanejdu hekk, jekk tonfoq 120 u nfaq 80 fuq plejer u 40 fuq ieħor u ħadġiex plejers mod. Imma kien tib 120 ġibt 5-6 plejers ta' livell. Hemmhekk hija differenti l-istorja. Ġifieri. Ma se nsemmu xejn l-Inter is-sena l-oħra. Rabħu l-kampjonat tat-tennis stilla budget ta' zero. Għaliex kulħadd jaf l-Inter il-financial fair play u l-problemi finanzjarji kollha li hemm. Ma meta jieħdu players free transfer ma jfissirx li huwa zero laqqas Antonello, Hija vera. Għax signing gonfit kun kbira. Le, verità li qed tgħid verità, ma biex nġib eżempju kemm jista' jkun li bil-flus. Apparti li l-Italja burokrazija kbira, Ġifieri. Għajt Mark. Qedlu nistgħu nħassu lejn it-tim tagħna billi ġuntu li għamel ħafna kwisti. X'sewa? Jiena sef is-sajf li ġej apparti li ewwel ħaġa li ma motta mis-sutaru għax jiena leħ nippunta subajja anka wara l-kollas li kellna minn nofs l-istaġun ieħor. Sewa. I mean ċertu pożizzjonijiet tipo u inti korreġini Roberto għalfej ħal Douglas Lewis u l-Cup Miners. Meta jilagħbu logħba simili ta' xulxin. Douglas Lewis ma l-Aston Villa ma kienx jilgħab tenner. Ma nafx jiena. Isma'wni ħanejdilkom ħaġa, right? Jien nemmen u mhux ħantawal fuq dal. Jien nemmen li l-pjan inizjali ta' Ġuntoli u Motta kien Douglas Lewis holding midfielder playmaker quddiem id-difiża. U Cup Miners attacking midfielder. Kollox inbidel għax Douglas Lewis ġie mweġġa mit-tazza tas-Sud Amerika u għax Locatelli f'daqqa waħda beda jilgħab tajjeb. Dak kien il-pjan. Right, plus li Douglas Lewis għamlu dak il-transfer ħabba l-plusvalenza. Right, li din hija ċuċata enormi li hemm fil-futbol illum. Ħabba l-financial fair play. Però jiena b'kull rispett, ġifieri Ġuntoli għamel żbalji mela m'għamilx imma jiena b'kull rispett, ġifieri ikollok players ta' teknika kbira bħal Cup Miners, bħal Douglas Lewis,
bħal konsejsaw. Naħseb transfers tajbin daw, mhux żiena. Il-problema mhux il-ġuntoli, il-problema s-sistema tattika li mhix tieħu l-aħjar mill-plejers li hemm fl-iskwad tal-Juventus. U la coach wara l-ieħor. U ħanarġa' ngħidha. U problema oħra hija li jibqgħu jinsistu b'Mekkeni. B'kull rispett anke weha. Jiena l-Amerikani tajbin għax-show business, mhux għall-futbol, kull rispett ta'. U mbagħad ħalli plejers bħal Douglas Lewis ukoll se jsaw bil-qiegħda. Ġieħ il-Bambi. Jiena ħanejdlek jiena kritikajtu l-motta u kritikajtu bil-kbir. Però jiena anke il-fissazzjoni li da bil-fors irid jilgħab bil-back three. Bil-fors irid jilgħab. Jekk m'għandekx biex tilagħba kif tilgħab bil-back three. Kull rispett ta'. Il-bieraħ il-Juventus fit-tieni ħaf dew jiddefendu fuq il-lajn tal-kaxxa żgħira. No joke. Jekk tara l-gowl li skurjaw il-Bologna, il-Juventus kellhom 5 players fuq il-linja tal-lasta. Ara kemm kienu deep. Alright, għalhekk qed jistennejt aħjar minn Tudor u beda tajjeb però f'daqqa waħda l-performances anke mal-Monza sorrajt keċċa Yildiz tilab baxra minn nies imma wejja. Tilab baxra minn nies kontra l-aħħar tim fil-klassifika. U home. U wejja, come on. Come on. Alright, kemm kien hemm timijiet ikunu minn taħt ikeċċilhom plejer u għax jagħmel bidla tattika xi kollhom coach intelligenti jispiċċaw jirpu l-logħba. U ġieli jkunu aħjar. Eżatt. Fimt, ġifieri dawn huma affarijiet jien naħseb li l-Juventus ħanejdlek il-Juventus jekk ħajibqgħu b'dil-fissazzjoni li bil-forsi jdu jirpu l-lig, ħajżbaljaw, ħajamlu l-istess żbalji li għamlu fl-80s u fin-90s, meta ġabu l-Majfredi, u mbagħad reġgħu ġabu l-Trapattoni, kienu jixxu l-aħjar players fid-dinja bħal Baggio, bħal Vialli. Alright, meta ġabu coach li ma kellux profile tajjeb, fis-sens kien coach normali. Dak ġie mkeċċi minn Napoli li ħatejt int tal-Lippi. Le, ma ġiex imkeċċi minn Napoli, ma Napoli ma tkeċċix Lippi. Alright, Lippi Minn għalija ma spiċċax il-kampjonat. Le, spiċċaħ. Spiċċaħu minn għalija kienu sitta. Anzi, daħħalhom UEFA. Kienu s-sorpriża tal-kampjonat dak kien għalax daħħalhom fit-tazza UEFA ma kellhom balla problemi finanzjarji Napoli. Alright, però da x'għamel? Da ġab players li ma kien jafhom ħadd pratikament Paolo Sousa min kien jafu qabel ġimgħa Juventus. Alright, però kienu funzjonali għas-sistema tiegħu. U l-Juventus qabel jagħmlu hekk mhux ħajieħdu r-ruħ. La huma u laqas il-Milan. Jekk ħajbqgħu jmorru għal big names ħabba l-merchandising, mhux ħajimxu l-qudiem daw il-clubs. Aħjar player ma jafu ħadd imma jtik il-100% fil-ground, milli player jiswik il-miljuni b'ħafna Instagram u Facebook u Twitter, u mbagħad fil-ground moħħu biex jippoża aktar milli biex jilgħab il-futbol. Alright. Mela, li nurikum naqrazza il-klassifika tas-Serje A. Alright, minn Napoli u l-Inter 77-74, l-Atalanta 68 illi nistgħu ngħidu l-ħeta komda għat-tielet post, imma mbagħad wara għandna 4 timijiet fi spazju ta' punt. Juventus, Roma, Lazio 63, Bologna 62, u teknikament tissemmihom għalissa Fiorentina 59 u għatfadal ma' konfronti diretti, U tinsiex il-Milan jekk jirbħu l-lejli tilgħu 57. Eżatt, ukoll Mark għandek il-Milan passata b'54, eżatt jekk jirbħu l-lejla tilgħu Għadbaqlhom 57. mal-Bologna. Eżatt, hemm ħafna timijiet fadlhom ħafna konfronti diretti. Jekk qed tarawha guys l-isfida top 4. Jibsaw. Jiena Antonello, jiena mhux biex inkun arroganti, però Milan u Fiorentina għatagħhom barra. Le, jekk qed tikkonċentra fuq Bologna, Juve, Roma u Lazio. Fiorentina u Milan semmejthom għal. Jiena naħseb issa dejjem qed nitkellem on paper sewwa. Il-logħba bejn Lazio u Juventus ħad tkun determinanti għal liema tim jispiċċu fir-raba' post. Alright. Ir-Roma mhux ħaqtagħhom barra, x'għaddejjem minn forma tajba. Bologna naħseb li għandhom l-iktar kalendarju diffiċli mill-4 timijiet u naħseb li hija diffiċli għalihom la ma rebħux il-bieraħ li huma rebħux mal-Udinese away li jirnexxielhom jispiċċaw fir-raba' post. Naħseb il-Bologna issa aktar jikkonċentraw fuq il-finali tal-Koppa Italja kontra l-Milan milli fuq ir-raba' post.
All in Sadan all, it-tant, Robert ħan interrompi ftit għax jidher li għandna żvilupp fl-istejdu nazzjonali ta' Qal jidher li l-kapten ta' Ħamru Steve Borch għandu xi inġeri serja fil-fatt daħal Emerson Marcelina minfloku żgur illi inġeri illi l-Ħamru qegħdin naħseb ħajħossu żgur. Però fuq futbol lokali nitkellmu. Kompli Roberto. ġifieri jiena naħseb li l-logħba bejn Lazio u Juventus ħatat indikazzjoni li ma' klabb ħajjispiċċa fir-raba' post. Jiġifieri- Lazio Juventus hija l-logħba li tintlab nhar is-Sibt li ġej fis-sitta. Eżatt. Jekk xi ħadd mit-timijiet jirbaħ, naħseb imbagħad ikun il-favorit li jikseb l-aħħar post fiċ-Champions League. Jidher li fadlilkom ma' Roma wkoll, le? Le, Aħna Lazio, ma l-Udinese u mal Venezia. Udinese u Venezia. All right, tifhem il-Venezia. Ir-Roma li għandhom mal-Atalanta. Għandhom mal-Milan ukoll minn għalija. U għandikum mal-Milan. Imma bħallum ġimma. Le, Roma Milan iva. Hemm l-Atalanta ma' Roma. Eżatt. Eżatt. Bħallum ġimma 12 ta' Mejju. Naħseb il-Juventus aqtal-logħba mal-Lazio għandhom l-iktar kalendarju. Il-Juventus id joqogħdu attenti minn dik il-logħba u hemm mal-Venezia għax dawk għadhom mhumiex salvi u jaf dakinhar ikunu għadhom mhumiex salvi jew Ma naħseb se dakinhar ikunu. probabbli jkunu waqgħu, imma jekk ma jkunux waqgħu ħajtu kloba żgur. Ifimni, jekk nfatta turkom il-klassifika biex ukoll ndaħħal fl-istampa l-kulħadd għandek il-Lecce b'27, il-Venezia b'26 u l-Empoli 25 minn dawn li tieqgħu ġiex timijiet oħra li jridu jakkumpanjaw il-Monza, Eżatt. Fuq U bentornato Pisa. Eżattament. Għam 37 sena, għad ma niftakarhomx jinserja. Jiena naħseb li Venezia u Empoli jikluha. Jiena Jien il-gut naħsibha. feeling tiegħi hekk ukoll ta' il-Venezia u l-Empoli jikluha. Jiena Naħseb il-Lecce jisalvaw. B'xi mod ħajsalvaw ngħid, b'xi mod issa hija m'iniex Nostradamus jien. Jiena naħsibha bħalek ħa ngħidu hekk. Mela, minna ħal-oħra ftaraw il-klassifika li bit-tuħed tal-Premier League. Trevor, hawnhekk ukoll jidher li għandna ġlieda għal postijiet ta' Champions League, L-Ingilterra fakkum li jidħlu żgur 5 bil-kampjonat, fakkinna l-lotta ta' tazziwa bejn ħankellimkom nitkellmu fuq Asjat tard. Alright, ejja nassumu li l-Arsenal b'67 u s-City b'64 m'għandux ikollhom problemi. Ovvjament qed naraw il-grafika wkoll imma għandek il-Newcastle u Chelsea b'63, il-Forest li qed jilagħbu llejla għandhom 60 bħalissa qegħdin xejn mal-Crystal Palace, bħalna Aston Villa. Trevor, il-kummenti tiegħek. Qed nara l-klassifika x'ma telgħatlix lili jew sekonda żgħira. Mela għandek il-Liverpool b'82 qegħdin Champions. 82 għandek 5 dawk żgur jitlu l-ewwel 5 jitlu għax ħadu l-post ekstra l-Ingilterra. Eżatt. Sewwa, issa mbagħad għandek il-Forest kienu sejrin tajbda f'daqqa waħda bdew missjaw il-punti. L-Aston Villa nafu li minn Dumar Emery qed jagħmlu staġun u qed aħjar minn ieħor, ġifieri anke fi-Champions League jien naħseb id-drobek li għandhom li l-iskwadra ma kienx daqshekk twila preparata biex tilab fl-Ewropa kif ukoll fil-lig għax dik taffettwa wkoll illi jkollok il-Forest ikunu qed jieħdu sehem fil-lig biss u l-oħrajn ikollhom fl-Ewropa. Allura inti ovvjament ikollok dak in-naqra vantaġġ żgħir biex ma jkunx kbir ħafna ma jkun żgħir. Is-sorpriża naħseb il-Bournemouth jiena. Il-Bournemouth naħseb hija sorpriża li kienu konsistenti dan kienu bidlu l-coach is-sena l-oħra u ġida l-coach sorpriża ma kien jafu ħadd fil-verità. U naħseb qed jagħmel biċċa xogħol tajba. So, issa jiġifieri jekk ikun baqa' tnejn u xek, tnejn UEFA u wieħed conference naħseb u xejn. Suppost li suppost issa il-klassifika ukoll rajt artiklu fejn saħansitra possibilità li kollna 10 timijiet Ingliżi fit-tazzi. Jekk il-kombinazzjonijiet kollha tal-klassifika u tat-tazzi Ewropej ikunu Dak iċ-ċans għandhom biċ-ċans il-Crystal Palace ukoll. Eżatt, Crystal Palace trid tirbaħ l-FA Cup
minn fuq il-Manchester City però. 12 post il-Crystal Palace għal mal-10 post, ġifieri kemm Eżatt, 6 points. eżatt, Għadhom eżatt. droll mal-lum mal-Forest. Mark, ma nafx forsi tiċiżżid xi ħaġa fuq dat diskors. Fuq dat diskors, meta nisma untenni l-istess klim li jgħet l ħaġa kemm hija kemm hu il-kompetizzjoni ħarxa fil-kampjonat Premier, kemm in-naħa ta' fuq u kemm in-naħa t'isfel, bdejna nitkellmu fuq in-naħa t'isfel. In-naħa ta' fuq jkollok 19 timijiet bil-possibilità jistgħu jilagħbu f'tazzi Ewropej. Juri ċertu saħħa u anka jien ma nsegwix il-kampjonat Ingliż daqs kemm issegwi inti Antonello żgur kemm isegwi Trevera kemm nagħti titwila, imma anka ċertu lobiet aqta Liverpool li jisu nqatgħu għalihom minn żmien kmieni fil-kampjonat. Turi anka il-bilanċ li hemm hu, ġifieri t-timijiet armati sa snierhom u tipo l-Arsenal, ok, kważi seqġu, mbagħad kif qed tgħid inti hemm Chelsea, is-City, mill-Forest, għad hemm ċans għall-Villa li jitlu fiċ-Champions League. Dak juri li hemm dak il-bilanċ u livell għoli fil-futbol. Jiena Mark, biex ngħaddi kumment biss parentesi, qed ngħidu ħafna kemm hemm livell għoli u flejjes u kollox. Però mbagħad il-ħaġa reali hija li fiċ-Champions League tim wieħed biss hemm fis-semifinali Ingliż. Veru wkoll. Jiġifieri ovvjament pereżempju l-Liverpool inqalgħu kif inqalgħu mal-Paris Saint-Germain, right? Però il-fatti huma li għalkemm il-lig Ingliż huwa l-aqwa wieħed u l-isbaħ wieħed, Ekku. tim wieħed biss irnexxielu jasal sal-aħħar erba'. Jiġifieri m'hemmx dak id-dominju bħalma kien Diffiċli jagħmel għall-finali. bħalma kien l-Italja meta fl-80s u fin-90s kien l-aqwa lig fid-dinja u daw pratikament kienu jirpu fit-tliet tazzi Ewropew timijiet Taljani, m'hemmx dak id-dominju min-naħa tal-Ingliżi fl-Ewropa. Ma tagħti tagħmel possibilità li t-tim Ingliż jirbaħ tliet-tazzija? Almenu fuq il-karta ngħidu għalmen. Iva, ma ġifieri L-Arsenal, il-Chelsea u United jew Tottenham. Għax jien fimtek tim Ingliż jirbaħ it-tliet tazzi jagħmel trebil, qed ngħid kif jista' jkun. Le, timijiet Ingliżi. Tazza żgur ħajrbu għax wispu qabel Europa League final kollha Ingliża ħadkun. Però mbagħad fiċ-Champions League mhux qed jirnexxielhom ma rnexxielhomx dal-istaġun anqas itellgħu iktar minn tim wieħed fis-semifinali. Ġifieri ovvjament hemm ħafna fatturi wkoll. Laqbadni issa fuq it-tazzi Ewropej, meta nikkunsidraw li għatfadal ftit tal-ħin. Ħalli nkompli naqra fuq id-diskors timijiet Ingliżi, ma nibda mill-Ewropa League. Ewropa League. Ver, inti li rajt il-Tottenham nhar il-ħadd. Jiena onestament vera li qegħdin b'vantaġġ ta' 3-1, imma ma nistax narmi l-bodo, Da ma rridux ninsew li fin-Norveġja taw 6 lir-Roma kienu xi ftit ta' snin ilu. Waqgħu lil-Lazio tinżix. Eżatt. Issa nistgħu nilagħbu fin-Norveġja. Xorta nemmen Antonello, xorta nemmen li Tottenham huma superjuri. Jiena u xorta naħseb li huma tefgħu moħħhom fuq it-tazza Ewropej aktar mill-lig, għax huma l-lig kienu jafu li nqataw. Ġifieri anka ġieli ċertu plejers li ma jkunux b'dubju ma mhumiex jilagħbuhom fil-lig. Ġifieri dan mbagħad jibda jidħol naqra il-prijoritajiet tal-klabb. Ġifieri jiena meta it-Tottenham fil-verità għandhom plejers tajbin. Issa, imma kif konna qed ngħidu, dan ġieli tgħaddi minn momenti u mbagħad tipprova ssalva l-istaġun u naħseb biex isalvaw l-istaġun it-Tottenham ma kellhomx triq oħra fil-tazza Ewropea jew almenu jitlaw sal-finali. Naħseb. Jiena daw bodo rajthom. Vera għalaw ġiex timijiet importanti għax għandhom il-tim tal-kollettiv. Sewwa, imma bad naħseb issa f'daw l-aħħar fażijiet tat-tazzi u mbagħad tidħol ħafna l-esperjenza. Ġifieri. Jien xorta nemmen li t-Tottenham
jgħaddu żgur minn fuq dat-tim. Barra li għandhom vantaġġ ta' żewġ gols u xejn. Eżatt, eżatt. Mela, issa, ħanġu naqra, ħanaqilbu naqra il-xenarju, ovvjament United Athletic Bilbao, il-United għedet li tabxej minn fuq, ħajla bu Old Trafford, u qed nimmaġina li ħajkun xi bidliet partikolari. Roberto, ħanaqlu. Mela, ħansaqsijilek iktar mill bħala anything. Inter Barcellona, għata. Mm. Kieku inti kont flok Inzaghi, kif kont se tipprova ssolvi l-problema Jamal? Mhijiex faċli u biex issolvi l-problema Jamal. Ġifieri Jamal naħseb bħalissa huwa wieħed mill-aqwa players li hawn fid-dinja, dejjem in forma eċċellenti. Jalla bħala osservatur tal-futbol ma jkollux injuries, mhux naħseb li kapaċi ikompli jitjieb għadu żgħir ħafna. Ovvjament, qabel fl-antik kienet meta jkollok plejer tajjeb titfagħlu plejer miegħu u kienu jgħidulu anke kemm imur it-toilet imxi warah. Xi ħaġa li llum fil-futbol m'għadix issir. Jiena naħseb aktar milli jimmarka lilu Inzaghi jrid jipprova jnaqqas id-distribution tal-ballun lejn Jamal. U dik kapaċi tkun turning point tajjeb tal-logħba. Ġifieri inti ovvjament ma jridx jiżbilanċja in-naħa ta' fejn jilgħab Jamal. Ovvjament is-sistema ta' Inzaghi nafuha, ġifieri żewġ wingbacks li jkunu offensivi. U dak kapaċi jfisser li Jamal kapaċi jispiċċa dejjem one-to-one ma' Bastoni. Allura naħseb importanti li il-central midfielders tal-Inter jagħmlu double marking fuq il-linji biex kemm jista' jkun meta Jamal jirċievi l-ballun ma jagħmlulux ħajtu faċli u anke kien nexxielu jaqbes l-avversarju dirett tiegħu jkun hemm mill-ewwel double marking biex ma jħallux javvanza aktar, però mhijiex faċli. Ġifieri dawn tip ta' players bħalma ġara fl-ewwel leg kapaċi joħloqlok goal mix-xejn. Ovvjament tista' mhux turi videos u tipprepara pjan tattiku għax jekk plejer jirnexxielu jgħaddi u bit-talent li għandu ħadtu xejn ma jista' jwaqfu. Mela, jiena l-aħħar aħbarijiet li rajt huma illi jista' jkun li Jamal se jinqasam bejn tlieta. Mkhitaryan, Bastoni u Di Marco. Mark, Antonello, nista' nagħti kumment fuq dalijiet. iva mela? Jien pereżempju, f'logħba bħal din ma nilabx il-Mkhitaryan. F'logħba bħal din nilab il-Frattesi li huwa aktar enerġetiku minn Mkhitaryan għax ovvjament huwa eżel fl-età, għandu aktar stamina u jien kieku nilab il-Frattesi biex jgħin il-Bastoni u l-Di Marco fuq marking mhux il-Mkhitaryan. Opinjoni personali sewwa ngħid. Le, mhux hekk insien ovvjament qed nitkellem fuq dak li ngħid dalodu fuq il-ġurnal prolifiku Taljan La Gazzetta dello Sport. Mark, inti min-naħa tiegħek x'għandna nistennew minn din il-logħba? Li ħatkun logħba kumbattuta żgur, speċjalment il-fatt li l-Inter ħajsfruttaw il-fatt li qegħdin home, però it-talenti tal-Barcellona huma tali hu. L-iktar forsi weak point li nara u għaw jista' mhux problemi korreġini Roberto fil-Barcellona nara li hija d-difiża imma jekk mhux se żball l-Inter ħajkunu bla Lautaro Martinez. Hux. Le, Lautaro ċans li jagħmilha. U Lewandowski. Lewandowski ukoll qiegħed fuq l-ajruplan lejn Milan, però Lewandowski possibilment ikun fuq il-bank ta' sostituti. Suppost għandu jibda Antonello. Jiġifieri Tajjeb ħafna. jekk huwa minnu li daw il-ġiex players ħajkunu rkupraw ħajkun hemm iktar spettaklu għax qed nitkellmu fost tnejn mill-aqwa attakkanti minkejja Lewandowski għandu ċertu età li hija fiċ-ċirkulazzjoni bħalissa hu. Le, 100%. Jiġifieri Jiena naħseb apparti mhux id-difiża l-problema ta' Barcellona, naħseb hija il-mentalità offensiva li għandu Flick
Plus, fl-ewwel leg rajt il-Szczesny inċert tal-aħħar. Naħseb ma kienx tranquil fil-lasta, der anka l-positioning tiegħu pereżempju fuq it-tieni goal għamel ħafna żbalji. Naħseb li jekk ħerġa' juri dak it-tip ta' inċertezza, dik ħataffettwa wkoll il-plejers ta' qudiemu meta difiża jaraw il-goaler li mhux qiegħed tajjeb, ovvjament ħajkunu iktar moħħhom li l-goaler jista' jagħmel xi żball u dik kapaċi taffettwa. Eżattament. Minħa l-oħra, Trevor, Arsenal Paris Saint-Germain. Skużin ma smajtekx. Arsenal Paris Saint-Germain. Arsenal Paris Saint-Germain. Jina ġoġbuni ħafna taħt dal-coach il-Paris Saint-Germain. Naħseb daw l-aħħar staġuni, naħseb l-aħjar li mar, naħseb jina bħala coach tal-Paris Saint-Germain. Antonio, jinsa fejna fin il-PSG u maħom, Għandek eżattament. Dik tagħmel differenza kbira. Il-logħba titla f'Pariġi. Il-logħba titla f'Pariġi. Li kollok vantaġġ li huwa l-home bis-support, għax illum il-vantaġġ tal-goal Għal-Gowzewejt ngħid. Le, Gowzewej spiċċat. Għalhekk qed ngħid. Għalhekk jiġifieri llum qabel kien jgħidlek kellek il-vantaġġ tal-goal doppju, dik kellhom spiċċat. Jiġifieri kull ma ħajkun hemm differenza hija l-atmosfera tal-istadium. Jiġifieri dikku. Jien naħseb tkun logħba kombattuta jiddependi fuq episodji. Jien hekk naħseb. Jiena episodji żball jkun bravu coach jazzekka ċertu. Ħana l-laċċa xi ħaġa li tkellimna tul dan il-programm. Mela, le Mark. U norbota mal-PSG. Fl-aħħar snin il-PSG rajna jixtru ħafna players, ma fil-verità is-suċċess fi Franza u rajt garantit tista' dejt. Imma fl-Ewropa darba nafli waslu final tilfuha. Bis però dis-sena mhux għax m'għandhomx players tajbin, anzi għandhom players tajbin imma għadhom żgħażagħ. U jekk xejn nixxilhom jammalgamaw it-tim. U forsi dik qed tagħmel id-differenza viżavi snin preċedenti. U neħħew il-Mbappé. Jista' jkun li dak kien l-iktar kawża li forsi t-tim ħarruh. Biex ngħidu Forsi t-tim kien jilab għal Mbappé. Biex ngħidu kollox kemm ilu li mal Luis Enrique neħħew l-Mbappé, Neymar u l-Messi. Right? Daw bil-pagi tagħhom għandek biex tħallas il-pagi ta' skwadra sħiħa. Pratikament. Ġifieri, jiena kif qed l-ewwel ħanejdilkom di. Dan huwa eżempju klassiku ta' kif l-ismijiet ma jreppux. Mela daw kellhom dat trio fenomenali għal min jilab FIFA. Però fil-futbol reali ma bdewx jirendu. Right, għalfej. Għax għandek ħafna intriċċi, għandek ħafna interessi personali u min ħajkun il-prima donna, u min ħajkun l-iktar importanti, u min ħajkollu l-iktar paga, u min ħajkollu l-aqwa bonuses, u min ħajder l-iktar, dan kam ta' kellhom il-Cavani. Tiftakru darba kellhom penalti f'Paris Saint-Germain, mar biex jitieħnej maru ħaddu l-ballun Cavani u spiċċaw jagħtu fil-ground. Ġifieri, u naħseb Luis Enrique għamlu pjaċiri neħħa l-Mbappé għax naqqas mill-pressure minn fuqu. La tinsewx. Eżempju ieħor, meta l-Juventus ġabu Ronaldo, il-pressure li kellu Allegri biex jirbaħ u biex jilab futbol sabiħ. Spiċċaw neħħew il-Juventus. X'irbaħna bih? Il-lig. Li rbaħni anke meta ma kenniex ir-Ronaldo. Ma minnix avvanzi billi ġibna Ronaldo, anzi, iżidna l-wage budget u spiċċajna b'telf sena wara l-oħra. Jiġifieri mhux l-ismijiet irebħu fil-futbol, it-teamwork. Ekku. Ħafna, dan il-ħsieb. Sorry? Il-kollettiv kif jgħid. Proset, ekku. Dan il-ħsieb nwagħmu għal faqsira ta' reklami grazzi lil Marco Trevor li inaqdu magħna din għall-parti Roberta sejf ftit oħra t-tieni parti fejn se nfhmu fuq il-BOV Training Week imma mhux qabel ma mmorru għal waqfa qasira ta' reklami. Ibqgħu magħna 3 minuti kemm nieħdu tazz-ilma u nerġgħu nkunu magħkom niddiskutu il-BOV Challenge League. Thank you.
Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Għand Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-aqwa laħam ta' kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Jippreparaw ukoll affarijiet homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimni, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna iktar. Ikollhom ukoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Mela żuru il-ħanut ta' Michael's Butcher li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun, fejn kien qabel il-ħanut tal-Women 2000. U taraw bajnejkom li m'hemm ħadd taqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna ta' Facebook ta' Michael's Butcher, dan li jinsab il-Ħamrun, jew inkella ċemplu fuq 2124-8651 jew inkella 79047220. Mela, meħma l-ura t-tini parti tal-program botta u risposta fejn issa ser nkunu għadin nitkellmu fuq il-kampjonat BOV Challenge illi kellna matul l-interpreti ta' ġanetinu. Mana għanna l-Jacques Sherry, il-coach ta' Tarxil Rainbows u l-Luka Gat, player ta' Pietà Hotspurs. Suppost kellu jingħaqad ma' rappreżentant ukoll mit-tim ta' Valletta, ma sissa jidher li m'għadu ma tfakkarx. Però qabel għandna wkoll Roberto Mana, Floriana Ħamrun għadhom l-iskor ta' xejn b'xejn. Mela, forsi iktar tard ukoll jidħol Karl Parnis imma Karl nafu li qiegħed jassisti għal din il-logħba ta' għani ukoll. Mela, qabel ma nibdew, forsi nagħtu naqra ordni l-affarijiet kif huma. U nibdew billi l-ewwel qed nirringrazzjaw il-mistednin li attendew għall programm tagħna illejla. U nagħtu naqra ħarsa lejn kif spiċċat il-klassifika tal-kampjonat BOV Challenge b'għajnuna wkoll tal-grafika. Nibdew bil-punt tal-promozzjoni. Valletta 59, Tarxin 39, Swieq 36, Pjata 35, Żur u Santa Luċija 32, Mġara 31 u Marsa 29. Mela, l-ewwel nett Jacques u Luka nirringrazzjakom tal-lejla naqgħu magħna, grazzi wkoll lil Roberto li kellna nżommu fair minnu. Forsi nħuqkom mod ġenerali mit-tlieta li intom fuq il-kampjonat għalissa mod ġenerali u bat anke fid-dettal fejn kuntimit rispettivi tagħkom qed ngħid rappreżentanti illi għandna hawnhekk. Jacques, nitlobkom tixgħelu l-mikrofonu wkoll. No ħaġa nsellimlek, Antonello nsellem ukoll ħabib tiegħi Roberto, ukoll il-Luka u s-semmija kollha. Ovvjament, bħala kampjonat naħseb kif dejjem nafu il-Challenge League dejjem ikun kampjonat akkanit ħafna, kampjonat li ovvjament anke minħabba
dis-sena il-fenomenu ta' tim ta' Valletta li nafu ovvjament il-qawwa s-saħħa u r-riżorsi tagħhom, nafu li dejjem huwa tim li biex tgħidu hekk ikun żgur li ħajkun qed jiċċallenġja ma ta' quddiem anke minħabba is-saħħa tiegħu. Però huwa kampjonat kien kombattut ħafna, timijiet kien hemm bilanċ tista' tgħid totali, ma tantx kien hemm xifret, jiġifieri meta tikkunsidra pereżempju li anke aħna stess waqqajna punti kontra timijiet li jispiċċaw fil-parti isfel tal-klassifika, turi kemm hu kampjonat ibbilanċjat. U kampjonat li mill-sena l-oħra dejjem jibqa' jitqal. Jiġifieri jiena l-ewwel darba li kont erbaħ dan il-kampjonat way back 10 years ago u nista' ngħid li sar improvement qawwi, titjib qawwi fil-livell ta' dan il-kampjonat. Jiġifieri dan huwa kollu grazzi wkoll għall-kompetituri tagħna timiet l-oħrajn li żgur jagħmlu l-almu tagħhom mill-bidu sal-aħħar tal-kampjonat. Luka. Grazzi tal-istedina, Antonello. Nsellimlek u nsellem l-semmija kif ukoll il-coach ta' Taraxin u Roberto. Kif qal tajjeb il-coach ta' Taraxin, il-lig kien kombattut ħafna u ovvjament taqta' lil Valletta naħseb li stajt titlef jew twaqqal punti ma' kull tim. Aħna bħala Pjetà wkoll waqajna punti ma' timijiet li ġew fil-bottom 8, kif ukoll mbagħad irbaħna logħbiet ma' timijiet titqal. Però naħseb overall kien lig jibes u stajt titlef u tirbaħ ma' kull tim. Roberto, forsi għandek l-ewwel kummenti minn ħadijak? Jiena u kemm insellem il-ħabib antik tiegħi u rivali wkoll il-Ġak, min jaf kemm għaddejna minn memorji sbieħ meta tnejn li aħna konna nikkoċjaw fl-istess kampjonat u anke għamilna kors tal-coaching flimkien. U minn hawn nifraħlu għas-suċċess li kiseb. Le, bħalma qalu tajjeb sħabi, ovvjament il-Belt kienu fi klassi għalihom naħseb ma kien hemm l-ebda dubju li l-Belt kienu ħajkunu l-favoriti netti għarreb tal-kampjonat. Jiddispjaċini fuq nota personali għal swieqi, ovvjament Ġak xajju pjaċir bli ħanajt, imma bħala l-ex-team tiegħi kont qed nittama li dis-sena jagħmluha u jiksbu l-promozzjoni għall-Premier l-ewwel darba. Però ovvjament il-lig huwa kien wieħed bilanċjat, bħalma qal tajjeb Ġak dejjem ikun lig li t-timijiet kważi jkunu ġu xulxin. U fl-aħħar mill-aħħar ifhimni. Il-klassifika hija dik li Taraxin nexxilhom jiksbu l-promozzjoni wara nuqqas ta' ftit snin, mertu wkoll għall-ħidma li naf li wettaq Ġak b'mod impeccabbli. U ovvjament naħseb li huwa lig ukoll fejn fih ikun hemm ċertu żgħażagħ mill-aktar interessanti li għalkemm ma jsibux post li jilagħbu fil-kampjonat Premier, però ċ-challenge dik naħseb li huwa l-pjattaforma ideali għalihom biex ikunu jistgħu jesponu t-talenti tagħhom. Sa dan it-tant sammuru 30 sekonda fis-sular ta' fuq, illa li pratikament temmet il-playoff ta' semifinali bejn Florian u Hangun Spartans wara 120 minuta dawn għadhom l-iskor ta' xejn b'xejn. U l-logħba issa ser tmur għall-loti tal-penaltis voldiri nista' nimmaġina intenzjoni kbira illi hemm bħalissa fl-Istedju Nazzjonali ta' Qali, però ħanerġgħu mmorru lura għas-suġġett illi konna qegħdin niddiskutu. Luka, jata illi tleftu l-promozzjoni bi ftit, imma irnexxilkom tibħu knockout appuntu kontra Valletta. Naħseb nistgħu forta tiġġudikaw nistaġnu bħala wieħed sodisfaċenti le? Ija Antonello, biss però ovvjament l-għan prinċipali tagħna kienet il-promozzjoni, ovvjament ma kienx faċli u kien hemm timijiet oħra li kienu qed jiġġieldu l-promozzjoni bħal Taraxin u Swieqi, biex insemmi l-Valletta ovvjament ħarbu bil-kampjonat. Kien hemm timijiet oħra li wkoll spiċċaw warajna li setgħu jiġġieldu l-promozzjoni bħal Marsa Mġar, ovvjament, huma timijiet validi ħafna. Biss però ovvjament iċ-Challenge Cup tatna ċ-ċans li nieħdu l-premju ta' daw is-sentej xogħol li għamilna. Iva? Skużani għax sibtu li jinqata. Tatna ċans li nieħdu l-premju ta' daw is-sentej xogħol li għamilna ma' Coach Manuel u ma' Coach Joseph, ovvjament ħdimna ħafna.
Kif spiċċa l-kampjonat bqajna għaddejjin nippreparaw bl-istess mod. Kellna l-kwarti tal-finali kontra Marsa, mbagħad is-semifinali f'nofs il-ġimgħa kienet kontra Tarxien, ġifieri labna kontra żewġ timijiet tajbin ħafna. Mbagħad ovvjament il-finali kontra Valletta ma kellniex ċans li preparaw ħafna, ovvjament għax anke l-Valletta labu l-ħamis ukoll, ġifieri kull ma kellna jumejn ċans. Biss però nista' ngħid ridna li nirħu Challenge Cup, tajna kollox u wasal dan is-suċċess, ovvjament għal-tim tal-Pjetà rari jiġi xi unur fit-tim tal-kbar. U laqda fil-grupp tagħna naħseb waslet biex nispiċċaw l-istaġun b'mod sodisfaċenti ħafna u ovvjament tina l-kuraġġ biex is-sena d-dieħla nibdew ovvjament fuq siq tajba u nagħmlu lan u dak kollu nistgħu biex fl-aħħar tal-istaġun nerġgħu niġġieldu għall-promozzjoni. Kentom min-naħa l-oħra, lura mal-kbar ma nuqqas terba staġuni. L-unika tim li fil-kampjonat irbaħtu kontra Valletta. X'taħseb li kienet però ċavetta li għenet li tim tagħkom jikseb din il-promozzjoni. Lilin mir-rebħa li ksibtu kontra Valletta. Definitivament kienet l-ikbar arma sigrita tagħna kienet żgur laqda. Li forsi dik kelma li tintuża ħafna li ħafna mit-timijiet jgħidu li fiha, però sinċerament anke mill-esperjenza tiegħi f'diversi timijiet u kienet waħda mill-iktar dressing rooms b'saħħitha li kellna mhux ngħid nazzarda ngħid l-iktar waħda fis-sens li kien hemm għaqda kompluta, il-plejers vera dejjem taw il-100% kemm fit-training, ovvjament iżjed iktar fil-lob, però dejjem ġabu l-interessi tat-tim qabel tagħhom personali, jiġifieri anke meta min ma labx dejjem kien lest illi biex jippuxxa li biex meta jidħol ikun lest biex jagħmel id-differenza u dik naħseb illi kienet l-ikbar arma li kellna dan l-istaġun. Ma tinsiex Antonella, aħna s-sena għaddiet kien staġun diffiċli ħafna, ġifieri il-progress li sar fil-sena għaddiet l-10 post li tispiċċa t-tieni post kien wieħed fenomenali, jiġifieri aħna initially fil-bidu tal-istaġun ħadd kważi ma beda jsemmina bħala wieħed mill-favoriti, kif qal tajjeb Luka ħafna bdew isemmu l-Marsa, s-Swieqi, jiġifieri ovvjament il-Valletta, però aħna ma tantx konna daqshekk imsemmin. U naħseb dik mbagħad waħabmet għal favur tagħna wkoll. U ħaġa oħra li mill-aspett kalċistiku, ovvjament, anke meta tara il-klassifika, ħaġa li tatna żgur ċertu saħħa kienet id-difiża. Ġifieri konna tattikament naħseb id-disciplinati ħafna, il-players dejjem rispondow tattikament ukoll għal dak li forsi tlabnihom, infatti aħna apparti wara l-Belt aħna kellna waħda mill-aqwa difiżi. Tieni l-aqwa fil-fatt bit-22 gowl magħluqa. Eżattament. Imbagħad li pattiet għal sfortunatament innuqqas forsi li kellna fl-attakk fejn rridu ngħidu li aħna kellna batejna minn ħafna injuries u għal perjodu twil saħansitra labna barrani wieħed biss. Apparti minn hekk, naqgħu hekk f'Jannar kellna daqqa ta' kbira meta tlifna tista' tgħid l-aqwa barrani li kellna dak iż-żmien li kien Manġu Williams. Naħseb dik kienet dak iż-żmien kienet vera ħuna ġej mir-rebħa tad-derbi wara tantu ta' snin kontra Santa Lucia u il-sorpriża kienet illi kien ħajtlaqna Manġu Williams. Però grazzi għall grupp, grazzi għall players irrispondow billi inaqdu iktar inaqdu, iktar taw qalbhom u forsi dak in-nuqqas li kellna ġibnija billi kulħadd ta' iktar fil-pitch biex bekk ovvjament sajna ġibna dan il-tragward prestiġjuż. Roberto, forsi għandek xi domanda għall-panel. Nixtaq nistaqsi Jacques, peress li bħalma semma tajjeb u ma kienx l-ewwel darba li coach f'dan il-livell. Jekk jaħsibx li dal-format huwa aktar kompetittiv mill-format passat li kellu l-kampjonat hekk imsejjaħ tal-ewwel diviżjoni. Bħala kif inhu jiena Rob, nkompli forsi daqsxejn nirreċiproka wkoll ir-rispett billi għandi anke lej Roberto kif qal tajjeb jiena Roberto bdejna mit-third division flimkien dak iż-żmien l-ewwel kampjonat illi kont bdejt u kont kien hemm Roberto wkoll min jaf kemm kif qal tajjeb iċċallenġajna xulxin jiġifieri
rispett reċiproku. Bħala kampjonat, Rob, dal-kampjonat, jiena dejjem jogħġobni kampjonat tradizzjonali, ħankun onest, però il-fatt li meta jinqasam il-top half speċi ta' promotion playoffs u promotion group u l-relegation pool, ovvjament nafu illi mbagħad kull logħba tiġi decider, kull logħba tiġi direct encounter. U tneħħilek dak il-forsi comfort zone li jkun hemm ċertu timijiet illi tipo ma jkollhomx interess ikunu qegħdin jilagħbu għal xejn. Ġifieri minn dak l-aspett żgur illi kif inhu jgħid dal-kampjonat aħna bqajna sal-aħħar kull logħba kienet letteralment final. Ġifieri nemmen illi bħala kampjonat iva u iktar kompetittiv. Però l-iktar ħaġa li żiedet nemmen il-kompetittività ta' dan il-kampjonat huwa l-preparazzjoni li hemm, Roberto. Ġifieri ħafna timijiet illum il-ġurnata huma ppreparati immens anke mill-aspett ta' coaching u mill-aspett ta' tattika kien hemm titjib enormi minn snin ilu. Ġifieri żgur illi llum il-ġurnata timijiet huma ħafna iktar preparati anke bis-saħħa forsi bħal programmi bħal Six u bħal Instat u Y Scout, ġifieri kollha żiedu il-livell ta' preparazzjoni tat-timijiet u bekk nemmen li huwa wieħed itqal u wieħed iktar kompetittiv. Mela, jiena ukoll xtaqt forsi ngħid xi ħaġa oħra vera kif qed ngħidu tlabna l-rappreżentant imma baqa' ma tfaċċat. Biss ma tixtaq tinsaqsi sew lil Jacques u lil Luka. Il-fatt li mill-frażi ta' ċirkostanza li kull logħba trid tintlab eċċetera li dis-sena kien hemm magħkom it-tim ta' Valletta. Kienet ta' motivazzjoni jew se taf li hemm tim siġġu għall-Premier nieqes. Luka, ħanisma' tiegħek l-ewwel. Ovvjament, bħalma kulħadd kien jaf kif waqgħu it-tim ta' Valletta mill-Premier, kulħadd stenna li ovvjament ħajerġgħu jirritornaw lura, kienu ħajarmaw tim saħħtu biex kemm jista' jkun jirritornaw malaj lura l-Premier. Ovvjament meta tilab kontra Valletta naħseb hija jiena nitkellem bħala plejer hija waħda mill-isbaħ logħbiet tkun kontra Valletta ovvjament ikoll hemm il-ground mimli normalment, anke meta labna l-final ovvjament tilab quddiem stadium rari jkun hemm dawk in-nies. Ovvjament tkun ta' motivazzjoni, però tista' Valletta ġiraw bil-kampjonat ġifieri hemm xejn taħbih ovvjament minħal tarxin l-isfel li top 8 konna vera close bħala punti u anke bħala lob naħseb Valletta kienu naħseb telfa waħda ħadu kontra tarxin, ġifieri bażikament tista' tgħid li ġiraw bil-kampjonat. Jacques, minħa tiegħek? Jiena dejjem nara, dejjem il-challenge jogħġobni, ġifieri żgur li kienet ta' motivazzjoni naħseb illi għal ħafna players u ħafna coaches naħseb il-logħba kontra l-belt kienet the game to look forward to dejjem. Ġifieri jiena ovvjament għalkemm konna tim anke li rbaħnilhom, però jiena mill-messaġġ tiegħi kien wieħed illi jisma' aħna ovvjament nirrispettaw kull tim, però ma nibżgħu nilagħbu ma' ħadd. Ġifieri il-preparazzjoni għat-tim għall-logħba kontra l-Valletta kienet l-istess bħalma tkun kontra timijiet oħrajn, ġifieri it-twemmin tagħna kien l-istess, ġifieri noħorġu hemmhekk biex nippruvaw niksbu 3 punti u naħseb illi kif konna qegħdin ngħidu, ġifieri meta jkollok it-tim ta' Valletta bil-riżorsi tiegħu bis-support li jkollu naħseb kienet one of the highlights għall-players u għall-coaches kollha rispettivi. Ġifieri ħolqot anke ġabet ċertu interess ukoll fil-kampjonat peress li kien hemm it-tim tal-Valletta u meritatament nirridu ngħidu wkoll li rebħu l-kampjonat u biex ngħidu hekk issa ħajkunu qegħdin jimmilitaw fejn jixtaqlhom fil-kampjonat Premier. Mela, nagħtu naqra ħarsa wkoll lejn il-pool kontra relegazzjoni fejn rajna l-Fbura United jilqu l-parti tal-kampjonat b'36 punt, St. Andrews 29, Sajrin Sududja 27, Zabut Rangers 21, Imperf 20, Lija Athletic 19 u Senglea Athletic 14. Hawnhekk min-naħa l-oħra jidher inni Senglea Athletic ġew relegati wara staġun seħħ fin-naħa t'isfel tal-klassifika. Min-naħa l-oħra naħseb li Athletic naħseb kienet sorpriża
ma nafx il-protagonisti għandhom xi jgħidu xi ħaġa oħra qabel ma nħalli il-mikrofonu mill-ġdid lil Roberto fuq din il-relegazzjoni. Jekk nista' ngħid xi ħaġa iva, kemm it-tim ta' Ħallija u anke tim ta' Senglia wkoll, jiġifieri nemmen illi t-timijiet kienu żewġ timijiet illi kienu żgur li għamlu preparazzjoni tagħhom, żgur li kienu żewġ timi b'saħħithom. It-tim ta' Ħallija kellu anke ċertu plejers kif kellhom lista wkoll ma kellhom ċertu plejers ta' kalibru. Jiena pereżempju Ħallija kellhom plejers bħal Randall Winchester, Erjen Bio, anke plejers Maltin bħal Midi, ġifieri kellu l-goalkeeper captain illi ilu ħafna magħhom. Ġifieri kien hemm tim saħħtu, però sfortunatament il-futbol nafu kif inhu. Xi kultant meta jibdew ġejjin l-affarijiet tajbin, gains momentum, però even losing imbagħad jibda ġej meta jibdew ġejjin l-affarijiet ħżiena mbagħad it tends to pull you down. U naħseb hekk ġara, però kien hemm anke interess qawwi fir-relegation pool kif konna qegħdin ngħidu kien hemm timijiet b'saħħithom ħafna bħal Sirens illi kienu għadhom kif waqgħu mill-Kampjonat Premier, kellek il-Vgura li dejjem ikunu qegħdin kważi qegħdin jiġġieldu biex ikunu mal-parti ta' fuq. Kellek il-Luxor St Andrews li kellhom ħafna players baqli di ex-Premier. Anke hemmhekk tista' tgħid li kien kampjonat kien hemm parti kompetittiva ħafna wkoll. Mela, sa dan it-tant ftaqali ħankun Spartan samlu għal-finali 4-2 bl-wara lot tal-penalties u fl-Italja spurjaw il-Ġenova kontra Milan, Ġenova wieħed Milan xejn, ma nafx hekk forsi Roberto jgħid ħaġa fuq dan is-suġġett u mbagħad il-finali ħanħalluha f'idejk Karl se ħajtella video separat biex kun jista' jitkellem fuq dawn iż-żewġ semifinali. Roberto, f'idejk il-mikrofonu għandek il-panel forsi għandek xi domanda Luka qabel ma ngħaddi. Jiena naqbel ma' Ġak, jiġifieri tal-hija tlutik ju wkoll hawnhekk insellem ħabibi oħra antik tiegħi il-Ġew Galja. Naħseb kienet sorpriża li spiċċaw f'din pożizzjoni. Però l-istess bħalma kienet il-parti ta' fuq naħseb din naħa t'isfel tal-klassifika kienet waħda wkoll mis-silta. Naħseb Vgura li ovvjament għandhom ċertu setup u rew ukoll li kienu l-aħjar tim f'din il-faxxa tal-kampjonat. Senglia naħseb kellhom kampjonat u naħseb Ġak u Luka jistgħu jgħidu aħjar minni kemm xejn turbolenti manka l-bidla li għamlu fit-technical staff ma naħsibx li ħallit il-frott mixtieq u ovvjament mill-istaġun li jmiss iridu jibdew issa f'diviżjoni inferjuri milli kienu mdorrin jilagħbu fiha fl-aħħar snin. Mela, Roberto, nafu li se jkollok tħallina, daqstant nirringrazzjawk tal-intervent tiegħek illum. Appuntament tal-ġimgħa d-dieħla, Roberto. Lejli tajjeb il kulħadd. Lejla tajjeb Rob. Lilek ukoll. Tajjeb ħafna. Mela, se nkompli naqrajna wkoll mal-mistednin tagħna u argument ieħor li xtaqt inqajjem anke bl-għajnuna tal-grafika hija il-klassifika tal-aqwa scorers. U xi ħaġa illi tħassibni ftit u nixtieq nħonqab feedback għandna coach prominenti u għandna players żagħżugħ. Mela, l-aqwa scorer tal-kampjonat kien Baħta Żurri b'20 punt. L-aqwa scorer Malti jinsab fis-7 post, rajt il-mikallef tal-Marsa b'8 goals. Jiena bħala wieħed li nemmen illi għandhom jingħataw ċans anki players żgħażagħ. Ma nafx. Ħassibni ftit il-fatt illi diversi players barranin jinsabu fuq quddiem fil-klassifika tal-aqwa scorers taċ-Challenge League. Taħsbu l-players żgħażagħ, jagħtana li għandhom ħafna players żgħażagħ u ta' min jammirhom ukoll għall-fatt illi sena wara sena Luka tillanċjaw il-klabb jillanċja diversi players żgħażagħ. Minnaħa l-oħra naħseb wieħed u ftit klabs f'din id-diviżjoni illi jagħmel dan il-pass kuraġġuż illi jillanċja players żgħażagħ. U din meta klassifika simili
forsi tħassibni ftit. Il-kummenti tagħkom ħanibda minn Luka darba u mbagħad ikompli Ġak fuq dan ir-rigward. Kif qed tajjeb inti ħafna mit-top scorers ovvjament ikunu barranin f'dan il-kampjonat. Naħseb ovvjament hija deċiżjoni tal-klabb li ħafna players probabbli strikers jew attakkanti jkunu barranin. Biss però ovvjament ikun hemm players oħra barranin li jkunu f'ċerti pożizzjonijiet oħra. Kif qed tajjeb inti bħala Pietà nista' nitkellem jiena ovvjament għandna tim żagħżugħ ħafna. Għandna players ovvjament li għandhom xamma ta' gowl bħal Jan Leonardi eżempju ġie magħna f'Jannar huwa player li telha mal-Akkademja tal-Pietà. Naħseb żgur jexi 7 goals minn Jannar sa l-aħħar tal-istaġun. Biss però mhux kull klabb ikollu dak l-striker Malti li kapaċi jiskori ovvjament naħseb li hija deċiżjoni tal-klabbs tal-coaches fl-aħħar mill-aħħar min jilgħab dik il-pożizzjoni. Naħseb li l-maġġoranza tal-klabbs jieħdu deċiżjoni li striker ikun barrani ħafna drabi biss hemm strikers u attakkanti Maltin li kapaċi jiskorjaw ukoll. Ġak. Antonello, jekk tara tħares li għamil dak l-aspett tal-klassifika, jiena kif għatlek, jiġifieri aħna ma nifigurjawx la għamil bħala barranin u laqas bħala Maltin, to be honest, jiġifieri, però jiena ma narax l-attakkanti, ma nġudikax attakant biss kemm il-darba jitfall ballun fix-xibka. Jiġifieri hemm affarijiet oħrajn li jġibu li hemm players li jġibu fuq lej it-team illi ma jkunx jidher daqshekk. Case in point aħna fejn kellna żewġ players Maltin illi konna nilabu ġifieri Tensior Guzman fej għalkemm ma kienx daqshekk prolifiku in terms ta' goal scored, però kien jagħmel xogħol indispensabbli għat-tim, kien jagħmel ħafna xogħol. Ġifieri u kien poġġi lil ħaddieħor f'pożizzjoni li jiskurja. Ġifieri dik irridu nsemmuha wkoll. Jiena dejjem ngħid illi meta t-tim jiskurja tim kollu mill-goaler sal-striker u meta t-tim jaqla l-goal ikun l-istess ħaġa ġifieri mill-striker sal-goaler. Apparti minn hekk aħna wkoll f'Jannar kellna il-Zachary Brinkat li naqat magħna. Zachary Brinkat skurja 4 goals, però 4 goals li kienu kruċjali ħafna ġew fil-logħba ta' qabel tal-aħħar u ta' qabelha kontra iż-Żuri u kontra l-Marsa skurja żewġ goals fejn kienu tista' tgħid żewġ logħbiet illi tawna dik l-ispinta l-promozzjoni. Ġifieri kienu kellu rol importanti ħafna, però Zachary Brinkat l-istess apparti dawk l-4 goals. Il-numru ta' assists u n-numru kontribuzzjoni li ta' l-team minn mindu ġi f'Jannar kienet waħda fenomenali wkoll. Ġifieri mill-ewwel id-debut tiegħu kien kontra Sirens niftakar konna logħba li konna din nitilfu sa 70 minuta 2-1 minn taħt. Zachary daħal fil-halftime u tista' tgħid illi minn meta daħalu daret il-logħba u minn wieħed xejn minn taħt spiċċajna rbaħna l-logħba 2-1. Ma skurjax hu, però kien ta' assist u kien perikolus logħba sħiħa. Ġifieri Antonello, ma nġudikax biss fuq min huma l-lista top scorers, però iva naqbel miegħek ukoll nallaċċja biċċa minn dak li qal Luka li ġeneralment ejja nkunu onesti. Ħafna mit-timijiet, inklużi anka l-Pietà. Ġifieri Pietà ninżelhom il-kappell għandhom wieħed mill-aqwa nurseries jagħtu ċans tfal, very good, però il-verità hi li anke huma għandhom attakkanti barranin, jekk minn żball tnejn għandhom Brażiljan u Ġappuniż jekk minn żball forsi Luka jista' jkorreġini. L-istess aħna kellna attakkanti barranin. Meta inti tkun qed tfassal it-tim ġeneralment kemm fil-Challenge League, kemm fl-igriet inferjuri u anka superjuri fil-Premier, ġeneralment iva l-attakkanti tfittixhom barranin għax huma inti il-barrani ġibu biex ikun jista' jagħmellek id-differenza. U li huma il-key positions fejn jagħmlulek id-differenza. Primarjament żgur hija tal-striker. Però wkoll irridu ngħidu li hawn ċertu nixfa wkoll ta' attakkanti Maltin fejn anke naraw tim nazzjonali fejn ma tantx imbagħtu ftit fis-sens ta' players ta' attakkanti prolifiċi Maltin. Ġifieri żgur li hija xi ħaġa li hija pjuttost ngħidu hekk normali, però iva nemmen li forsi tiġi għall-futur ukoll xi ħaġa li tista' tiġi indirizzata iktar u nispera li jkollhom ikun hemm iktar players u attakkanti Maltin li jsibu iktar spazju iktar
ikunu jistgħu juru t-talenti tagħhom. Mela, niġu issa għal l-istaġun li ġej. L-avventura ġak fil-kastakom ħatkompli fil-kampjonat Premier. Ġeta, ovvjament se jkunu għet mit-timijiet ħan se jkunu hekk one to watch għal-kampjonat tal-ewwel tal-BOV Challenge. Mela, Xak, il-pjanijiet tagħkom biex forsi ħanhom saħ il-xar tajdu zammejna postna għal sena fil-Premier. Ħanibda bik. Ekku l-punt ta' tluq żgur li fil-Kampjonat Premier hija qabża kif kulħadd jaf bej il-Challenge League u l-Kampjonat Premier u għal kull tim promoss bħalna speċjalment żgur li l-ewwel għandu jkun li tipprova li żomm postok f'dan il-kampjonat. Huwa kampjonat diffiċli nafu konna din nsemmu l-barranin nafu li bħalissa jistgħu jilagħbu 8 mill-bidu, ġifieri jkun hemm barranin ta' ċertu livell, hemm timiet b'saħħithom, kif huma l-Ħamrun, kif huma l-Florjana, kif huma ħajkun hemm ovvjament dis-sena wkoll it-tim ta' Valletta, bil-Kirkara, ġifieri hemm ħafna timiet b'saħħithom, però hija challenge sabiħa, it-tim ta' Ħalta Xim mhijiex challenge ġdida, kif nafu dan jkun is-series bar 15-il sena jimmilitaw f'dan il-kampjonat, kont ukoll nikkoċjahom meta kienu fil-Premier u kan li wieħed kelli d-debut tiegħi fil-Premier u dan mill-isbaħ staġuni fil-statajtek kważi konna minnija fl-Ewropa. Ġifieri ma naqtaw qalbna xejn kif għadna kemm il-klabb u anke jien personali għandna esperjenza f'dan il-lig u żgur li ħankun qegħdin inħarsu l qudiem b'ottimizmu u b'ċertu u ħerqana biex ovvjament nkunu qegħdin inħabtu biex għamat-timiet il-kbar biex ngħidu hekk. Luka, minna ħatakom, nimmaġina l-ambizzjoni se tkun li dak li ma ġibtux dis-sena iġibuh is-sena li ġejja, U ovvjament ħajkun hemm timijiet oħra validissimi li ħajġildu l-promozzjoni, biss però missilna sentejn naħdmu taħt it-tmexxija ta' Coach Manuel u ovvjament l-għan prinċipali ħajkun li niġġieldu l-promozzjoni. Naħseb għandna ħafna xi talbu minn dan l-istaġun, ovvjament, kien hemm ċertu logħbiet forsi ma konniex daqshekk konsistenti, stajna ġibna riżultati aħjar. Biss però ovvjament għadna tim żagħżugħ li nistgħu nikbru u nitalmu għall-istaġun li jmiss u naħseb li anka il-mod kif spiċċajna dan l-istaġun bir-rebħ taċ-Challenge Cup għandha tgħinna u timlina bid-determinazzjoni u l-kuraġġ għas-sena d-dieħla. Sewa wis, mela, wasalna wkoll biex nagħlqu l-programm tal-lejla la forsi l-aħħar messaġġ għall-part tar-rispettiv tagħkom ikilkom. Ħanibdejjera. Ovvjament nixtieq nirringrazzja l-partitari, nixtieq nirringrazzjahom għas-sosten fil-mument diffiċli, però ovvjament nispera li speċjalment wara forsi d-diżappunti wara ċertu diżappunti anke tas-sena għaddiet, nispera li nista' ngħid li baqgħu dejjem wara t-tim u kwastu pjaċir tiegħi li nara li ġibnilhom il-ferħa u issa jistgħu jsegwu tim fil-Kampjonat Premier. Nirringrazzjahom minn qalbi tal-li dejjem issapportjawna u nispera li kif qegħdin ngħidu nferħuhom aktar is-sena d-dieħla wkoll. Luka? Minn naħa tiegħi ovvjament nixtieq nirringrazzja lill-ġenituri tagħna, ovvjament naħseb ġenituri li rari jfallu l-lob tagħna. Il-pjetà bħalma kulħadd jaf mhuwiex xi raħal kbir, ovvjament li jkollu ħafna nies, biss però hemm nies li jaħdmu ħafna għall-klabb b'mod volontarju. Il-kumitat ovvjament jkun hemm nies oħra li jgħinu hemm fil-klabb. U ovvjament nħarsu għas-sena d-dieħla b'ottimizmu u nagħmlu dak kollu possibbli biex nispiċċaw l-istaġun tas-sena d-dieħla kif nixtiequ. Mela, grazzi hemmhekk il-Ġak, grazzi lil Luka, grazzi wkoll lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom il-Catalan, The Barber Room u Michael's Butcher tal-Ħamrun, nħedilkom biex tużaw is-servizzi ta' daw is-sinjuri li direttament tkun qegħdin tgħinu l-kamra sportiva tkompli tikber u tagħmel programmi ta' level. Infakkurkom ukoll dal-programm minnu ftit se jkun qiegħed jixxandar fuq il-paġna ta' YouTube tagħna. Ma daqsant inseftu tagħmlu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut li ser ikollna matul
il-kontenuti kollu li qed intellaw matul il-ġimgħa wkoll jista' jkun li nintervjenu b'xi videos qosra mingħand it-tim ta' botta u risposta kif ukoll mingħand oħrajn. Min-naħa tagħna għallum nifqu hawn il-ġimgħa d-dieħla nirritornaw billi nitkellmu fuq il-kampjonat BOV Challenge, anzi BOV Level Challenge għax il-challenge li diskutajna il-ġimgħa wkoll. Inkomplu s-season reviews tal-kampjonati lokali, sakemm nerġgħu niltaqgħu jiena Antonello Bello ma tfadal xejn ngħidilkom ħlief grazzi tal-li kontu magħna, il-lejl tajjeb u ħsieb.